Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Wenzu, Giovanna u Wulida. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek, għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Atina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Qam qisu nara Elija il-profeta u kelmtu kienet taqbad bħal ħuġġiġa u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom fil-att. B'kelmet il-mulej għala ismewiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija fi ġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk. Qajjimt mejjed mill-mewt min art l-imwiet b'kelmet il-għoli. Tfajt mal-art slaten sa intilfu u nies ta' ġieħ mis-sodda tagħhom. Smajt ċanfira fis-Sinaj u f'Ħoreb sentenza ta' kastik. Dlikt slaten biex jitħallsu u profeti biex jilħqu warajk. Kont meħud f'rifnu tan-nar f'karru biżwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada palla qabel ma jħeġġeġ, biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribujiet Ġakob. Imberkin dawk li jarawk u dawk li raqdu fl-imħabba, għax żgur li aħna wkoll ikollna l-ħajja. Kien Elija li jinħataf minn rifnu u Eliżew imtela bl-Ispirtu tiegħu. Fi żmienu ma kienx jirtot quddiem il-kapijiet u ħadd ma ħakem fuqu, xejn ma kien tqil wisq għalih, sawara mewtu baqa' profeta f'qabru, f'ħajtu għamel ġubijiet u f'mewtu l-emejjel tiegħu kienu tal-għaġeb, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħabu dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq, is-sisien ta' tron tiegħu ngħidu ifirħu ġusti fil-mulej. In-nar jimxi qudiemu u jeqret madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwal id-dinja. Tara dan l-art u titriet ngħidu ifirħu ġusti fil-mulej. Bħax-xama jdubu l-muntanji quddiem il-mulej quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru ismewiet l-ġustizzja tiegħu, jaraw il-poplu kollha is-sebħ tiegħu ngħidu ifirħu ġusti fil-mulej. Jinfixlu dawk kollha li jqimu lill-idoli li jiftaħru biex bijat firħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha ngħidu ifirħu ġusti fil-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom u li adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu:
intom u titolbu, toqodux tlabalbu bħal pagani. Dawn minn għalihom li aktar ma jgħidu, aktar jinstemu. Tkunux bħalhom, għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma intom titolbuh. Mela jitolbu hekk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Għaliex Ġesu jistedinna biex naħfru? Għax il-maħfra eżjes itfejja il-weġat. Il-maħfra hija il-kura ta' kif jiena u int nistgħu nħossu il-paċi ta' qalbna u hija id-duwa ta' Alla li tfejja il-ġerħa li wieħed ikun ġarrab inġustament. Jew nitolbu ilu din il-grazzja eżies il-mulej li jagħtina verament din il-kapaċità li naħfru. Però jiena lest li naħfer mhux tant għax il-mulej qed jgħidli, jisni tifel żgħir, qisu hemm xi ħadd kbir li qed jikmandani biex naħfer. Imma naħfer għax dak il-mulej hekk jagħmel miegħi. Mela biex nasal biex naħfer, jien l-ewwel qabel kollox irrid inkun tassew konxju ta' kemm il-mulej ħafer in-nuqqasijiet tiegħi. Aktar ma jien insir konxju ta' kemm hija kbira l-ħnina ta' Alla miegħi, aktar jien insir nixbħu u nsir kapaċi biex inwassal il-maħfra. Li taħfer mhijiex xi ħaġa umana, li taħfer huwa don divin. U hemmhekk nuru kemm verament il-mulej qiegħed jaħfrilna meta jien nasal biex naħfer. Alla il-missier tagħna li l-kol jaf x'inhu moħbi fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, huwa dejjem lest li jilqa' u jagħtina l-bżonnijiet tagħna, imma fuq kollox jirregalalna il-ħnina u l-maħfra ta' dnubietna. Jew flimkien nitolbu il-mulej għar-rajja tal-Knisja sabiex ma' qudejn fis-smieħ tal-kelma u fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti ikomplu jwaslu il-ħnina tiegħek lil bnedmin kollha. Nitolbu għal dawk li għandhom responsabiltajiet fit-tmexxija tal-popli sabiex jaħdmu tassew għal paċi fost l-umanità. Nitolbu għalina il-koll sabiex it-talb ikun mibni mhux tant fuq il-kliem iżda fuq is-sempliċità u s-sinċerità tal-qalb. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija, nitolbuk mulej biex tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu
fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla f'kull ħin iġġedded fina id-don tal-ħajja. Żomna fil-grazzja tiegħek sabiex nuru quddiem kulħadd il-ħnina li inti jurejtna bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u jġeddidna fir-ruħ u fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kum, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
u inroddu lek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U min ċokuntana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina il-paċi. Danu il-ħarruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħarruf. Mulej ma jissoqlix. Kol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn.
Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamil nitolbuk li huwa jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu Siedna. Nixtieqek dolodu it-tliet Avamarijiet nofruhom partikolarment għaż-żagħżugħ is-seminarista Matthew Bajjada li għada sejjer jiġi ordnat diaknu. Nfakkarkom li l-lejla fil-parroċċa tal-Art fis-7 sejjer ikun hemm velja ta' talb li jinbagħat fis-seminarju matul dan il-lejl bejn l-10 u s-7 ta' filgħodu il-kappella tas-seminarju tibqa' miftuħa għall-adorazzjoni. Jew għalhekk nakkumpanjaw il dan iż-żagħżugħ kif ukoll l-sħabu u s-seminaristi fit-talb tagħna u ngħidu flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.